Għal 30 jum sħaħ ta' Ramadan il-Musulmani jiċċaħdu mill-ikel u x-xorb minn żbieħ il-jum sa nżul ix-xemx. L-iftar huwa l-ħin meta il-Musulmani jiksru s-sawm tagħhom wara ġurnata ta' sagrifiċċju. One News tkellem ma' Simon Palmier Arab, membru tal-Komunità Musulmana f'Malta, li spjegatilna kif il-Musulmani Maltin jgħixu s-sawm ta' Ramadan bla xorb għal sigħat twal fil-ġimgħat sħan tas-sajf. Nistgħu inħossu wkoll xi jfisser min ikollu l-aċċ u min ikollu l-ġuħ. U tapprezza dik il-biċċa ħobs li jkollok anki biċċa ħobs kemm tisfa'. Tkellmet magħna wkoll dwar it-tmiem tas-sawma. Tossok sodisfatt ukoll li rnexxielek tagħmilha. Għandek dik ir-reward li inti kont kapaċi għaddiet ġurnata oħra u rnexxielek għamilta u dik tagħtik sodisfazzjon. Il-membri tal-Komunità Musulmana f'Malta iċċelebraw it-tmiem ta' Ramadan fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista meta t-tieni sena konsekuttiva kienu l-mistiedna tal-Partit Laburista f'dan il-jum importanti għalihom. Fil-messaġġ tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat iddikjara li gvern ġdid ser impenja ruħu biex jidħol fi ftehim mal-Komunità Musulmana u l-entitajiet li ffinanzjaw l-iskola Marjam Al-Batul biex jassigura futur sod għal din l-iskola. Dan ikun ftehim li ġib ċertezza għas-snin li ġejjin biex il-familji Musulmani isserħu moħħhom. Joseph Muscat semma kif ħafna Musulmani li jgħixu f'Malta huma Maltin u qal is-soċjetà ma titrattax ta' barrani lil min huwa parti minnha. Fl-attività tkellem ukoll id-direttur taċ-Ċentru Iżlamiku f'Malta, Essam Eldernawi, li semma relazzjonijiet b'saħħithom li jeżistu bejn il-Partit Laburista u ċ-Ċentru Iżlamiku f'Malta. Innota wkoll illum il-ġurnata l-Partit Laburista għandu wkoll Musulmani fost il-membri attivi fiħdanu. Minnaħa tiegħu l-organizzatur tal-attività Mario Farrugia Borċ sostna li għall-Partit Laburista l-importanti mhuwiex l-oriġini tal-persuna imma fejn wieħed irid jasal. Preżenti għall-attività kien hemm ukoll l-Imam Mohammed El Sadi.